Min għajr il-mami ma toqgħod. Iftaħ, iftaħ billi, iftaħ fit-tex, iftaħ dan il-bib. Dan huwa il-papa dija konexi kolik waħsib. Bibilhom iftuħ sagħtejn, ma jkollu tħabbar xejn. U tixna mill-legħ xejn te, jew inkella naqra kafe. Li fej marret il-mami għalfejn wiċċek qed jiħmar. Kull meta mixxol niġi kif qatma ksiba id-dar. Tinkwitafa m'hemm xarfejn lili ma uritni b'xejn. Ulax ma tgħidx papa babbotx min għajr il-mami ma toqgħodx. Jena rrit ninkwita, għax ommok kolla inkwit. Timxol għal-biġini kolla, għazbor mama l-estit. Fuli kelta milx inkwit, kull ħadef jaqli zewġ bajdit. U għax ma tgħidx papa bambotx, min għajr il-mami ma toqgħodx. Għabdeċi parlata, li jinġejta għastinduna. Mank blit l-banju bl-ilmam, u mank l-estit l-sabuna. U sabunem kem mitrit, u għal-ilma kem tibda' fit. U għax ma tgħidx papa bambotx, min għajr il-mami ma toqgħodx. Ninħasel u nbiddel u qabel ma jsir il-ħin. Qed issa sejjer nilbes il-qomos kollha mkemmxin. Ilbes dagħek jekk sabiħ u għidtek mhix kollu tattih. U għax ma tgħidx papa bambotx min għajr il-mami ma toqgħodx. Somma sejjer il-barran, irġa' iftaħ dak il-bib. Għax il-ħin qed jagħmel dija u irrid niltaqa' mal-ħbieb. L-aħir min jaf x'inġej, ħassel tuxi nofs il-lejl.